L-għajnuna fiskali li qed jagħti l-Gvern Malti sabiex jitaffi l-effetti tal-prezzijiet esaġerati tal-enerġija u l-fuels huwa darbtejn u nofs aktar mill-medja fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea u s-sena li għaddiet kien it-tieni l-ogħla. Dan itqal mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF u li stħarġet aktar dwaru l-Gazzetta Kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd. Fil-fatt ħareġ kif bħala medja il-pajjiżi Ewropej nefqu 1% tal-prodott gross domestiku tagħhom. Iżda f'Malta ntnefqu 2.5% filwaqt li fl-2023 dan is-sosten se jkopri 3.5%. Skont l-IMF dan ifisser li l-politika tal-Gvern għenet biex issostni l-fiduċja tal-konsumaturi, il-pagi u l-attività ekonomika. Kontrast ġie notat kif fost l-oħrajn pajjiżi fit-tramuntana tal-Ewropa nefqu 10 darbiet inqas minn pajjiżna f'dan is-settur. B'konsegwenza ta' dan tkun inflazzjoni għolja ħafna u noqqas drastiku fil-konsum tal-familji. Dawn il-kummenti minn esperti internazzjonali jirriflettu l-ħsibijiet tal-imsieħba soċjali li nnutaw kif mingħajr dan is-sosten Malta kien ikollha inflazzjoni ogħla minn 10% filwaqt li żieda tal-kola kienet tkun id-doppju ta' dik li ngħatat li jfisser nuqqas ta' kompetittività għal pajjiżna. L-IMF tkompli tinnota kif it-tielet rebħa elettorali konsekuttiva għall Partit Laburista tfisser kontinwità tal-politika fiskali eżistenti e kif innutaw li tul is-snin Gvern Laburista mexa fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-istess esperti. Fid-dawl tal-kritika mill-oppożizzjoni dwar it-tmexxija tal-ekonomija, l-IMF sqarret li l-miżuri mħabbra fil-baġġett huma approprijati, speċjalment meta wieħed jikkunsidra li d-dejn nazzjonali mistenni jibqa' taħt is-60%. Rigward it-tmexxija tal-ekonomija minn livell istituzzjonali, l-IMF laqat il-ħidma tal-Gvern li waslet tal-ħruġ ta' Malta mill-lista griża tal-FATF u laqgħu wkoll iż-żieda fir-riżorsi tal-istituzzjonijiet regolatorji.